Il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' konferma l-proposta tiegħu biex jorħsu l-kontijiet hija dik li nħasslu l-ħwejjeġ bil-lejl. Dan għax Ma News insista li juriet il-kontijiet jorħsu bl-interconnector. U l-interconnector illi taf ukoll illi grazzi għall-interconnector illi investa fih il-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt l-interconnector jissemma fl-aħħar manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista miktub minn Simon Busuttil. Hemm jingħad il-Partit Nazzjonalista se jagħmel in-night tariff u għalhekk il-kontijiet jorħsu bil-lejl biss. Fl-istess ħin Busuttil ikkonferma l-Partit Nazzjonalista għażel li jħalli l-kontijiet għoljin anke jekk skontu kellu l-istess proposta li bija jraħħas b'25%. La kellek din il-proposta biex finalment jorħsu l-kontijiet u nifqu nużaw l-aktar żejt li jniġġes, għaliex ma ċċettajtx din il-proposta? Kif għat li kiena ma konċi għad fil-Partit Nazzjonalista, imma Għala ovvjament viċi kap li ktibt il-manifesti. fiċi kap jiena kont fl-aħħar 3 xhur, mhux meta ġid din il-proposta. Manifest mhux inti ktibtu għallu. Għandu x'jaqsam, sinjorina. Quddiem din id-dikjarazzjoni staqsejna min kellu l-proposta u Simon Busuttil ma rridx jgħidilna. Mela, kienet saret lill uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista qabli, jiena ma nidħolx f'meta u lil min. Iffaċċjat mistoqsija wara oħra biex jispjega l-inkonsistenzi u għaliex il-Partit Nazzjonalista ma raħħas il-kontijiet la darba skontu kellu soluzzjoni għalilna bissek. Jiena naħseb li kulħadd jixtieq li jkun hawn kontijiet l-aktar irħas.